L-inizjattiva Hour of Code se ssir f'pajjiżna wkoll. Dan u avveniment globali li għall-ewwel darba se jsir fl-iskala kollha tal-istat u għandu li li, tal li li introduċi l-programmar tal-kompjuter lill-istudenti sa mineta żgħira fil-livelli kollha tal-edukazzjoni obbligatorja. Permezz tal-op bħal Minecraft u Star Wars u blokok ta' bitċiet ta' programmi, li studenti sej kolom l-opportunità mu l-elementi bażiċi tal-programmar imma mux bis, kif spiegħalna l-uffiċer edukattiv tal-computing James Catania. <nt> Aħna namluħ l ezerġizju mux bis biex nalmu sempliciment computer coding, imma computer coding jgħin ħafna biex jitfall jibnu jojsaħu il-ħeliet taħħom kif isolvu problemi malajr u b-metodi kreativi. Fit-nedija tal-inizjattiva malta l il-Prim-Ministru Joseph Muscat tenna li l isfida i biex li skejjel u rizorsi użati joffru talim li kun relevanti għal-futur u mhux biss fl-immedjat. Dan biex li studenti kunu iktar suċċess u pajizna jibqa iġbet leħ l-investiment il ministru ħares lejn awer of code bħala opportunità biex bluzu ta' teknoloġija li studenti jitalmu jistrutturaw problema biex eventualment isolvuha. Zit jgħid li teknoloġija mandiġtejn biss bis l -l li l-studenti li għaddu mit triq klassika tal-istudju imma da toffri għajnuna li l-dawk li għaddu min toro alternativi jew li ħarġu mis sistema klassika tal-istudju. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħa li l-ħilid diġitali l-lum u ma meħtieġa. U attività bħal din tejn biex it iż-żazah minn eta żgħira jiżviluppaw abiltajiet bħal loġika u l-kreattività. Tenna li huwa importanti li t-tfal ma jibqawx konsumaturi passivi tal-kompjuter imma jkunu konxi ta' x'inhu għaddej. Fem jgħid li l-Gvern huwa kommess li jipprovdi t-teknoloġija meħtieġa bħal laptops ġodda u 3D printers imma għamel enfasi fuq l-importanza ta' kif dawn jintużaw. Għaldaqstant tfaħar l-inizjattiva Hour of Code li tejn li l-studenti jiżviluppaw elementi li jużaw f'kull qasam tal-ħajja.